L-istudenti Maltin li għandhom 13-il sena tejbu l-ħiliet tagħhom fil-matematika u x-xjenza. Dan skont studju internazzjonali li sar fost 39 pajjiż, studju magħruf bħala TIMSS jew Trends in International Mathematics and Science Study. L-istudju wera li fl-2015 l-istudenti Maltin kisbu 494 punt, ammont li poġġa lil Malta fl-20 post. Dan ifisser li pajjiżna tela 7 postijiet iktar meta mqabbel mal-aħħar eżami li sar fl-2007. Fix-xjenza l-istudenti Maltin kisbu 481 punt, 24 punt iktar mill-marki miksuba fl-2007 biex poġġa lil pajjiżna fit-22 post. Il-marki miksuba juru li l-isforzi li saru bejn l-2007 u l-2015 qed iħallu l-frott, kif stqar l-assistent direttur fih dan id-Dipartiment tal-Edukazzjoni Louis Sherry. Fosthom ukoll riforma fil-kolleġġi, riforma wkoll anke l-itfal qegħdin issa jkun l-istudenti qegħdin ikunu kollha issa fi skola waħda li żgur ħalli effett fuq dawk it-tfal li s-soltu jipperformjaw xi ftit iktar batuta dura t-tajbin jiġbdu l-oħrajn il fuq. Però huwa żgur ukoll sforz kbir tal-għalliema tagħna illi jaħdmu ħafna aktar mal-istudenti tagħna. Ħafna nies ukoll qegħdin jifhmu l-importanza ta' daw it-testijiet internazzjonali li lilna allura ikejluna jew kellha aħna nkejlu lilna nfusna ma' sistemi edukattivi oħrajn u nafu kif qegħdin nipperformjaw. L-istħarriġ wera li żdied l-interess fit-tagħlim tax-xjenza milli fil-matematika, filwaqt li s-subien jippreferu l-matematika iżjed mill-bniet, element li ma kienx rifless fis-suġġett tax-xjenza. F'dan l-isfond Sherry stqar li trid tkompli l-ħidma biex jitqajjem iżjed interess fil-matematika. Naħa tal-direttorat tal-kurrikulu hemm iktar qed isir enfasi kemm mill-education officers kif ukoll minn dawk li huma heads of department biex dawn iż-żewġ suġġetti li tant huma importanti għal żgħażagħ tagħna f'dak li għandu x'qasam ma' l-employability tagħhom qegħdin isiru aktar u aktar popolari u l-importanza tagħhom tkompli tinfirex dejjem aktar fis-sistema edukattiva tagħna kollha. Żgur huwa sforz daw l-uffiċjali kollha li qegħdin jarfu l-importanza ta' daw is-suġġetti. L-istħarriġ iħares lejn aspetti oħra. 50% tal-kapijiet tal-iskola qalu li l-esperjenzi li jiltaqgħu magħhom dwar problemi dixxiplinarji huma negliġibbli, ammont li huwa ogħla mill-medja internazzjonali. Min-naħa l-oħra 64% tal-istudenti Maltin li ħadu sehem qalu li ma kellhomx esperjenza ta' bullying. L-istudju wkoll wera li r-rata tal-liema tal-matematika u x-xjenza li għandhom inqas minn 10 snin esperjenza ta' tagħlim huwa ogħla mill-medja internazzjonali.